ħidma tal-pulizija waslet biex fanqas minn 24 siegħa instab is-sewwieq li kien involut fit-tendran fiż-żejtun li ħallit lill-Antwan de Gabriele ta' 51 sena mejjet. Is-sewwieq huwa żagħżugħ ta' 21 sena residenti bil-Zebbuġa u ġie arrestat aktar kien is-Sibt wara li l-karozza instabet f'Żabbar. Sorsi li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu li l-vettura tal-arrestat instabet għal ħabta tal-11 ta' filgħodu f'garax fil-limiti tax-xajra bil-windscreen diġà maqlugħ. Tellar jagħti assisti fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija. Huwa għadu qed jinżamm arrestat waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija minn diversi skwadri għadhom għaddejjin. Bħalissa għaddejja wkoll inkjesta maġisterjali immexxija mill-Maġistrat tal-Assa Marsen Farrugia. Brabta ma' dan l-iżvilupp, il-Ministru għall-Intern u Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri fkitba fuq Facebook sqar li dan juri l-impenn tal-Pulizija f'każijiet bħal dawn, fil-waqt li ringrazzjhom ta' ħidmithom.